Wara kważi sentejn ta' turbolenzi u sfidi, l-operaturi tal-lukandi u r-ristoranti sa ftit tal-ġimgħat ilu kienu qed jittamaw li l-ġranet tal-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena kienu se jpattu xi ftit f'dak li hu negozju. Madankollu n-numri għoljin ta' każijiet ġodda li kellna fl-aħħar jiem xejnu it-tamiet ta' bosta f'dan il-qasam. Ħafna kienu l-kanċellazzjonijiet ta' bookings kemm f'ristoranti kif ukoll f'dawk li huma lil fil-lukandi. L-ikliet ta' lejlet il-miliet kif ukoll dawk ta' jum il-miliet li eluf ta' familji kienu ippjanaw f'diversi ristoranti f'pajjiżna spiċċaw tħassru. Min għax hu pożittiv, min għax qiegħed kwarantina u min għax prefera joqgħod il-bogħod mir-rases u minn nies oħra li mhumiex tal-babil tiegħu. Saħansitra kien hemm sidien ta' ristoranti li minħabba l-kanċellazzjonijiet kollha li kellhom iddeċidew li ma jiftħux fil-ġurnata tal-miliet. U issa jidher li qed jiġri anke f'dawn li huma bookings għal-lejliet l-ewwel tas-sena u nhar l-ewwel ta' Jannar. Batta ristoranti li qed jagħtu lura d-deposits li l-klijenti tagħhom li kienu ħallsu biex jirriservaw mejda għal dakinhar għax mhux se jkunu qed jiftħu. Dwar dan tkellimna ma' Matthew Paċ mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering. Inna dejjem sentejn bil-pandemija, it's taken its toll, ġifieri kif in-numri telgħu sostanzjalment last week, ġifieri il-make or break tal-istaġun tal-miliet u l-festi għal-ristoranti huma il-functions, l-events, il-group bookings, ġifieri dawk bażikament daw jitħassru wieħed. Ovvjament b'riżultat ta' sitwazzjoni. Is-sitwazzjoni mhijiex wisq isbaħ fil-lukandi. Operaturi fil-qasam qalu lil Net News li issa ilhom il-ġimgħat ta' kuljum jirċievu cancellations ta' bookings li kellhom għal dawn il-ġranet. Din kienet sena qiebsa ħafna l-operaturi turistiċi, mod speċjali dawk tal-lukandi li raw medja ta' madwar 25% biss tal-kmamar ibbukjati, sitwazzjoni li tpoġġi piżijiet enormi fuq is-sidien ta' dawn l-istabbilimenti li fihom investew il-miljuni.